Jum ieħor ta' inċertezza fl-Italja wara li l-coronavirus fl-aħħar sigħat kompla jinferex f'diversi żoni fit-tramuntana tal-pajjiż. Dan hekk kif ħarġet il-konferma tal-mewt ta' 3 persuni oħra fl-Italja kaġun tal-COVID-19. L-aħħar vittma huwa anzjan ta' 80 sena illi miet f'Milan biex it-total ta' imwiet fl-Italja issa huwa ta' 6. Jidher li b'kollox hemm 230 każ ta' coronavirus bil-maġġoranza jirriżultaw propju fir-reġjun tal-Lombardija u bix-xenarju jiggrava tant il-sansitra se tkun qed tasal missjoni speċjali mibgħuta mill-Organizzazzjoni Dinja tas-Saħħa sabiex tiġi analizzata s-sitwazzjoni fil-pajjiż ġar tagħna. Matul il-jum numru ta' bliet u villaġġi inżammu taħt kwarantina filwaqt li l-maġġoranza tal-iskejjel ma fetħux, anke postijiet pubbliċi fl-Italja bħal knejjes inżammu magħluqin, apparti li ġew affettwati wkoll avvenimenti pubbliċi bħal karnival u l-lig tas-Serje A. L-effetti nħassu anke f'numru ta' ħwienet u supermarkets fejn f'ċertu każijiet in-nies kinsu kull ma sabu fuq l-ixkafef biex jaħżnu għal kull eventwalità. Il-Prim Ministru Taljan Giuseppe Conte stqarri li pajjiżu ħa miżuri li l-ebda pajjiż ieħor għadu maħa. Conte insista illi m'hemmx lokal allarm iżda huwa kruċjali illi n-nies jimxu ma' direttivi li qed jingħataw mill-awtoritajiet tas-saħħa. Minħabba din is-sitwazzjoni fl-Italja, pajjiżi li għandhom il-fruntieri tagħhom imissu ma' dawn ir-reġjuni fosthom l-Awstrija introduċew miżuri aktar stretti sabiex jillimitaw il-movimenti ta' persuni li jidħlu miż-żoni fejn infirex il-coronavirus. Il-Gvern Taljan minħat jew saħaq illi mhux neċessarju jissospendi Schengen b'mod temporanju. Fuq livell internazzjonali, il-ġimgħa fetħet b'xejn anqas minn 78,000 persuna li bħalissa qed jingħataw kura minħabba l-coronavirus. Bħal l-Italja, anke l-Iran rażi qawwija f'każijiet ta' coronavirus fl-aħħar ftit jiem hekk kif issa qed jikber tħassib li l-COVID-19 jinbidel f'pandemija marda li qed tedded diversi pajjiżi fl-istess ħin. Il-coronavirus diġà qatel 2600 persuna madwar id-dinja kollha u sa issa għadu ma nħoloq l-ebda vaċċin għal kontra din l-influenza għalkemm diversi xjenzati Amerikani qed isostnu li jinsabu viċin ferm għal tilqima.